Il-Forum kontra l-Faqar qed jipproponi struttura soċjali li taħdem fuq il-housing. Dan intqal waqt konferenza mtella mill-istess forum bit-tema Impenn għall-Kenn. Waqt il-konferenza l-Forum spjega li xogħol l-istruttura soċjali għandu jkun dak li tindirizza d-diffikultajiet preżenti u taħdem biex jinħolqu strutturi soċjali u istituzzjonijiet finanzjarji li jagħmluha possibbli għal familji bidħul baxx ikollhom akkomodazzjoni xierqa. Intqal li dan jista' jsir billi tinħoloq kooperattiva tal-housing bħalma jeżistu f'pajjiżi Ewropej fejn l-inkwilini jsiru sidien ta' djarhom stess. Il-Forum insista li s-suġġett tal-kenn soċjali jkun fuq l-aġenda soċjali u politika b'mod permanenti, ħaġa li twassal biex l-imsieħba soċjali f'sens solidarju jaħdmu iżjed mill-qrib f'dan il-qasam. Kien fl-isfond tat-tema ta' kenn soċjali li uffiċjal tal-Bank APS żvela kif il-bank ħareġ skema bilan li jagħti nifs lil familji vulnerabbli. Fil-fatt familja bidħul baxx u fuq il-benefiċċji soċjali, il-bank se jsellef il-finanzi kollha meta wieħed imur biex jissellef ħalli jkollu d-dar tiegħu. In-nies li jikkwalifikaw mill-iskema li ma titlobx kapital se jgħaddu minn skrutinju mal-għaqdiet ikkonċernati. Il-konferenza kienet indirizzata mill-Ministru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia li fakkar kif fl-aħħar budget li jindirizza il-kwistjoni tal-kera u l-proprjetà. Dwar il-kera fakkar kif dan il-Gvern irdoppja s-sussidju u rdoppja l-ammont ta' nies li jibbenefikaw mis-sussidju. Dwar il-proprjetà fakkar kif il-Gvern se jinvesti 50 miljun euro fi proġett tal-housing u diġà għaddejjin diskussjonijiet biex jinbeda wkoll it-tieni proġett dwar il-qasam tal-housing.